Konferma li l-istudenti tar-raba' sena fl-iskejjel primarji se jingħataw it-tablet li kien wiegħed il-gvern ta' Robert Abela tal-lanqas 5 xhur tard. Dawn it-tablet suppost jingħataw f'nofs Ottubru iżda issa għaddiet nofs sena skolastika u l-istudenti għadhom mingħajr it-tablet. Dan in-nuqqas ta' tablets fil-klassijiet affettwa wkoll it-tip ta' xogħol tad-dar li jingħata. Xogħol għad-dar li kien isir permezz tat-tablet kellu jinbidel u jibda jsir bil-metodi l-antiki ta' kitba fuq il-pitazzi. Dan apparti li learning support educators jużaw it-tablets sabiex jippreparaw attivitajiet adattati għall-istudenti tagħhom biex jaċċessaw it-talim aħjar. Il-ġimgħa f'kummenti ma' Net News il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima wiegħed li t-tablets se jingħataw dan ix-xahar illi jfisser 5 xhur tard. Meta se jingħataw daw it-tablets? Format li jingħataw dan ix-xahar. Ġifieri tista' tikkonferma li dan ix-xahar għandhom jingħataw it-tablets? Nista' nikkonferma li dan ix-xahar ħajngħataw it-tablets. U hekk kif issa ddew il-fuq minn xarejn mill-istrajk nazzjonali tal-għalliema jidher li s'issa għadu ma ntlaħaqx bil dwar il-pakkett finanzjarju tal-edukaturi. Bil-gvern għadu ma żammx mal-wegħda elettorali li kien għamel fil-manifest tal-2022 l-edukaturi ikollhom żieda sostanzjali fil-paga. Bil-Ministru Grima jgħidilna li jaqbel mal-istqarrija tal-MUT li ġie ppubblikata il-ħamis, stqarrija illi tajt li jekk ma jintlaħaqx bil sa ċertu data, l-għalliema b'mod immedjat se jerġgħu jibdew bl-azzjonijiet industrijali għalkemm jidher li diskussjonijiet bejn il-Gvern u l-MUT għadhom għaddejjin.